Tista' tgħidli kważi f'kull raħal jew belt f'pajjiżna se ssib minn tal-inqas kappella u fuħud aktar minn hekk. Kappelli li nsibuhom f'għadd ta' postijiet minn fuq l-irdumijiet għaċ-ċentri tal-irħula jew saħansitra l-widien. Għalkemm inħolqu biex ikatru l-kult Kattoliku, illum dawn il-kappelli huma parti mill-wirt storiku ta' pajjiżna. Għalhekk id-Direttorat tar-Restawr imbarka fuq għadd ta' proġetti bilan li jħarishom. Fl-aħħar sentejn tlesta r-restawr fuq 3 kappelli fil-waqt li bħalissa dej ix-xogħol fuq 4 oħra. Biswit il-kappella tad-Duluri f'Tal-Pjetà li x-xogħol fuqha wkoll wasal lejn tmiemu, iltqajna ma' Norbert Gatt, id-direttur tad-Direttorat tar-Restawr. Tkellem b'ċertu sodisfazzjon dwar proġetti li tlestew li ma jinkludux biss knejjes żgħar. Il-kappella ta' Santa Marija tar-Rokna ġewwa Ħaltarxin, il-parroċċa l-qadima ta' San Bastian ġewwa Ħar Ormi, il-parroċċa l-qadima tal-Birżebbuġa, qed isir xogħol ukoll fuq il-Kunċizzjoni tan-Naxxar, kappella tal-Kunċizzjoni. Għamilna interventi ta' emerġenza wkoll wara li kienet intlaqtet b'sajjetta l-kappella ta' Santa Marija Maddalena ġewwa l-limiti ta' Ħaddingli. Ir-restawr mhux biss qed iservi biex tingħata dera isbaħ jew tkun preservata aħjar l-arti jew l-iskultura. Hemm xogħol ieħor importanti li permezz tiegħu qed insiru nafu aħjar l-istorja ta' dawn il-kappelli. Qabel ma nibdew proġett fuq is-sajt, isiru l-preparazzjoni ta' dokumentazzjoni li ġa huwa parti mix-xogħol importanti li jsir għax permezz tiegħu isir studju pratikament ġebla, isir survey u jiġi immarkati l-faċċata kollha ġebla u permezz ta' daw id-drawings dettaljati nkunu nistgħu nistabbilixxu x'inhuma l-ħsarat. Dan iwassal biex għal kull każ jiġu ddisinjati interventi biex jindirizzaw problemi partikolari tal-post. Gatt fisser x'inhuma l-aktar ħsarat li l-ħaddiema tad-direttorat isibu repetutament fil-kappelli u l-knejjes madwar l-irħula Maltin. Ħafna drabi minħabba li kullum kien qegħdin viċin tal-baħar u kien hemm ħafna ħsara kawżata mill-melħ tal-baħar li jtir fl-arja u li nafu li kkawża ħafna ħsara lil ġebla tagħna. Ġebel li min jaf kemm ngħaddu minn ħdejh u forsi ma nagħtux kasu sakemm jitmermer tant li nibdew nirrealizzaw x'nistgħu nitilfu. Fortunatament l-awtoritajiet ma stennewx sawn biex jaġixxu u jindukraw waħda mill-isbaħ karatteristiċi fl-irħula tagħna.